Il-kandidat tal-Partit Laburista l-Parlament Ewropew Alfred Sant qal li l-lukandi f'Għawdex jistgħu jibbenefikaw aktar meta l-Unjoni Ewropea tagħti attenzjoni akbar lit-turiżmu. Saħaq li bekk ikun żgurat l-iżvilupp reġjonali tat-turiżmu f'Għawdex. Sant qal li fortunatament fl-Unjoni Ewropea qed jinfteham li t-turiżmu jeħtieġ aktar attenzjoni għax minkejja r-reċessjoni tal-aħħar snin wieħed mill-ftit setturi stabbli u li baqa' jiżviluppa fl-Unjoni Ewropea kien it-turiżmu. Alfred Sant tkellem dwar is-suġġett meta żar il-lukanda St. Patrick's Hotel fi Xlendi Għawdex. Esprima l-fema kif minħabba l-problemi ta' insularità doppja Għawdex jaqbillu jmur għal turiżmu ta' kwalità għolja għax dan jikkumpensa għall ispejjeż ogħla li jġorru l-operaturi tat-turiżmu f'Għawdex. Alfred Sant qal li meta l-lukandira u ċin jiżguraw li l-klijenti jkollhom valur żejjed għal flushom, idawru l-iżvantaġġi ta' insularità doppja b'vantaġġ kompetittiv jekk jimmiraw għal miri ta' kwalità għolja. Alfred Sant kien milquh minn Xavier Cremona, id-direttur tal-lukanda li introduċih mal-impjegati tal-lukanda.